Prim Ministru, għadek kifet illi Chris Fern kien u għadu bniedem li ħadem b'integrità u b'lealtà lejn l-Istat Malti, speċjalment f'dawn il-żmijiet ta' kriżi, bħal m'għamel Edward Cicluna fl-aħħar mill-aħħar. Imma ma taħsibx illi Chris Fern ħass li kienet diċenti biex jirreżenja fid-dawl ta' dawn l-akkużi u li nies oħra, uffiċjali pubbliċi oħra għandhom jagħmlu l-istess ħaġa? Jiena nifhem id-deċiżjoni tiegħu u hija deċiżjoni li turi wkoll il-karatteristiċi sbieħ li jgawdi minnhom Chris Fern, però ma jfissirx li dik id-deċiżjoni għandha tiġi trasportata għal ħaddieħor għaliex għal ħaddieħor hemm ir-raġunament ukoll li kien jottu kollha Chris Fern illi għadni kif spjegajt dwaru ċertament li kulħadd jitlaq minn preżunzjoni ta' innoċenza. Il-proce verbal issa jrid jistabbilixxi wkoll meta nibdew naqraw jekk hux vera kulħadd telaq minn preżunzjoni ta' innoċenza jew kienx hemm min telaq minn preżunzjoni ta' ħtija, dik xi ħaġa li tiġi stabbilita wkoll waqt li jibdew għaddejjin il-proċeduri ġudizzjarji. Intemm il-pożizzjoni ċara kemm dwar Edward Cicluna, is-segretarji permanenti li milli jidher ukoll kellek ex-segretarji permanenti magħrufin għall-integrità tagħhom taħt gvernijiet separati, magħrufin għall-lealtà tagħhom taħt gvernijiet separati, magħrufin għall-lealtà lejn l-istat tagħhom, illi l-ewwel darba li saru jafu bl-inkjesta taf meta kienet meta rċivew l-akkużi d-dar. Aqqas biss instema' waqt inkjesta maġisterjali. Hekk iriduhom isiru l-affarijiet f'dan il-pajjiż.